200 każ ġdid ta' Covid-19 f'pajjiżna mewta oħra fl-aħħar sigħat. Mill-bidu tas-sena diġà ġew irreġistrati 3168 każ ġdid ta' dan il-virus. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li sa issa fihom il-virus 12,865 persuna fil-waqt li l-każijiet totali minn Marzu lil hawn huma 15,948. Il-każijiet attivi f'pajjiżna telgħu għal rekord ta' 2,836. Fl-aħħar sigħat tilfet ħajjita mara ta' 84 sena kaġun tal-coronavirus hija mietet fl-isptar Mater Dei. Dan ifisser li l-vittmi issa żdiedu għal 242 bi 23 fatalità fl-aħħar 3 ġimgħat. Wieħed irid jinnota li l-Ministeru għas-Saħħa baqa' ma ħareġ ebda informazzjoni dwar it-tliet fatalitajiet imħabbra fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Bil-Prim Ministru għadu jitkellem dwar in-normalità. Nibqgħu ngħixu il-ħajja relattivament tista' tgħid normalità fil-ħajja ta' kuljum. Tul il-jum sar magħruf li s'issa tqasmu 13,000 vaċċin għalkemm mhux ċar kemm minnhom huma t-tieni doża. Mill-154 każ imħabbar tul il-jum ta' tnejn, il-Gvern mill-ġdid ma ħareġ ebda dettalji dwar kif ittestjaw pożittiv u wisq anqas kemm minnhom kienu sporadiċi. Intant fl-aħħar sigħat komplew l-appelli ta' numru ta' esperti tas-saħħa biex il-poplu iżomm kawt u jimxi mal-pariri tal-awtorità tas-saħħa. Wieħed għandu dejjem jilbes il-maskra meta jkun barra u jżomm id-distanza soċjali speċjalment f'postijiet pubbliċi. Wieħed għandu wkoll jaħsel idu ta' spiss jew jagħmel użu mill-hand sanitizer.